Il-Mużew tas-Subien fil-Ħamrun għandu fil-kappella kurċifiss skolpit fl-injam madwar 225 sena ilu minn skultur li mhux magħruf, fost possibilità li hu ta' oriġini Taljana. Il-kurċifiss tnaqqax bħila artistika kbira u b'karatteristiċi uniċi. Is-superjur ta' dan il-qasam Guido Vassallo qal li apparti il-preġju mill-lat artistiku, dan il-kurċifiss għandu rabta diretta mal-fundatur tal-mużeum, San George Preka. Fil-bidu tas-soċjetà mwafqa minn Don George kien għaddejja minn żmien ta' diffikultà anki min-naħa tal-kurjaġġa li trilu waqaf u jaqaf il-mużewijiet. Wara tgħadda żmien l-affarijiet ikkalmaw. Mbagħad l-isqof ta' dak iż-żmien Pietro Paċ, speċi biex bħala rikoxxinament għal dak li kien qed jagħmel Don George, irregala dan il-kurċifiss lil Don George. Minnaħa tiegħu Don George irregalah lill-Mużew tal-Ħamrun. Dan il-kurċifiss għadu kemm għadda minn proċess ta' konservazzjoni u restawr li ħass 6 xhur minn tim ta' professjonisti mmexxi minn Valentina Lupo. Skoperta interessanti saret fil-ferita fuq in-naħa tal-kustat li minn barra d-demm minn Pitter kif wieħed normalment isib, instabu wkoll tar tal-ilma mpittra, dettall li avolja jagħmel parti mill-pjagi ta' Kristu mhux soltu li nsibuh impitter fuq kurċifissi. Il-materjali kollha użati f'dan l-intervent ta' restawr huma kompletament riversibbli kif ukoll ta' kwalità għolja ħafna biex jiġi żgurat li dan il-kurċifiss ikompli jiġi preservat fil-futur minħabba l-importanza tiegħu ma' dan il-Qaddis Malti. Is-Superjur Guido Vassallo stqar li x-xbija ta' Kristu msallab hija ċentrali fl-ispiritwalità ta' San George Preka li ħalla wirt kbir ta' kitbiet u azzjonijiet dwar il-kurċifiss. Ħallina b'wieħed minn dawn il-ħsibijiet ta' Don George dwar il-kurċifiss. Xi ħadd itrattak ħażin, stħajjel il-Kristu kurċifiss jgħidlek ħares lawnu kwieta għax jien għamilt il-ġid u ħalsuni bid-deni.